Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo mill-ġdid reġa' esprima dubji serji dwar il-mod kif il-Gvern Laburista qiegħed jiġġieled il-korruzzjoni. Għax meta tkellimt fejn kelli nitkellem ma' dan il-qarnit għalija mafjuż li kisser lil pajjiżna u li sfortunatament l-aħħar 3 Prim Ministri flok ħadu passi kontra l-unika Prim Ministru li waqqaf lin-nies bħal dawn kien Dr. Alfred Sant. Dan il-kliem sar fil-Parlament b'referenza fost l-oħrajn għall-eks Prim Ministru Joseph Muscat fejn saħansitra kompla jissemma fl-aktar skandlu riċenti dak tal-Montenegro. Għal-mistoqsijiet li għamilu l-kap tal-Partit Nazzjonalisti Trendelija, Evarist Bartolo għażel li faħħar biss il-ħidma li kienet wettqet mill-eks mexxej Laburista Alfred Sant u naqas milli faħħar lil Roberta Bela. L-unika Prim Ministru li waqqaf lin-nies bħal dawn kien Dr. Alfred Sant u nsellimlu minn hawn. Riċentament l-aktar Ministru veteran qal ukoll il-Partit Laburista qisu karozza bla GPS.